F'dak iż-żmien Ġesu dar l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh it-12 dixxiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirti ħsiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Lil dawn it-12 Ġesu bagħathom dawn l-ordnijiet: taqbdux triq il-pagani u titħlux f'belt tas-Samaritani, imma qabel xejn morru fitxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Fejqu l-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu xjaten, b'xejn ħattu, b'xejn għatu. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. L-ewwel nett, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: b'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Dak li kienu rċevew minn Ġesu iridu jadduh lill-oħrajn mingħajr ma jistennew xi ħlas għalih. Ridu juru bl-attitudni tagħhom li l-ewwel interess tagħhom huwa Alla u mhux il-qlieħ materjali. Ridu jisservu mingħajr skopijiet ħżiena, mimlija bil-karità u l-paċi u bis-sempliċità. Ridu jitfgħu l-attenzjoni tagħhom fuq ix-xandir tas-saltna tal-Alla u mhux jiġu mfixkla b'affarijiet ta' inqas importanza. Ridu jivvjaġġaw ħfief, jieħdu biss dak li kien l-essenzjal u jħallu warahom dak li seta' jiddistrattom biex ikunu jistgħu jikkonċentraw fuq il-ħidma tax-xandir tal-kelma tal-Alla. Kellhom jagħmlu dan ix-xogħol mhux għal dak li setgħu jiksbu minnu, imma għal dak li setgħu jagħtu b'xejn lill-oħrajn mingħajr ma jistennew xi privileġġi speċjali jew xi forma ta' ħlas. Il-faqar tal-ispirtu jeħlisna mill-kilba u l-preokkupazzjoni fuq dak li għandu jkollna u joħloq fina spazju għal providenza tal-Alla. Il-mulej jrid li d-dixxipli tiegħu ikunu dipendenti fuqu u mhux fuqhom infushom. It-tieni, Ġesu qal: il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Hawn naraw verità doppja. Il-ħaddiem tal-Alla m'għandux ikun ippreokkupat fuq l-affarijiet materjali, imma il-poplu tal-Alla m'għandu qatt jonqos milli fid-dover tiegħu jagħti lil ħaddiem ta' Alla dak li għandu bżonn biex jgħix. Inti titlob għal ħidma tax-xandir tal-Evanġelju u tissapportja bir-riżorsi materjali tiegħek. Ġesu jtemm l-istruzzjonijiet tiegħu bit-twissija: jekk in-nies tirrifjuta l-istedina ta' Alla, ikunu jġibu il-kundanna fuqhom infushom. Meta Alla jagħtina l-kelma tiegħu, din hemm magħha responsabbiltajiet kbar li nwieġbu għaliha. L-indifferenza m'għandix posta hawn. Bil-mod kif inwieġbu għall-kelma, jew aħna favur jew kontra Alla. Alla jagħtina l-kelma tiegħu ħalli aħna jkollna l-ħajja fih u jrid jaħdem fina u permezz tagħna għall-glorja tiegħu.
Alla jaqsam il-kelma tiegħu magħna u jibatna biex inxandruha b'konvinzjoni u b'sempliċità lill-oħrajn. Int tagħti xhieda tal-verità u l-ferħ tal-Vanġelu bil-kliem u bl-eżempju tiegħek quddiem dawk ta' madwarek? Mulej, għamel li l-ferħ u l-verità tal-Vanġelu jittrasforma lil ħajti ħalli jien nagħti xhieda tiegħek ma' dawk ta' madwari. Għatini l-inxandar il-verità u d-dawl tiegħek kull fejn immur. Amen.